Selmilkom ħbieb għat-tielet parti sejħilha n-narrattiva tal-konspirazzjoni. Minħabba li l-COVID-19 jidher li ġġustifika tant oġġetti fuq il-lista ta' xewqat totalitarji, hemm dawk li jemmnu li hija dram ta' poter apposta. Mhuwiex l-iskop tiegħi li navvanza dik it-teorija u lanqas nirrifjutahha, għalkemm se noffri xi kummenti fuq livell ta' meta. L-ewwel ħarsa qasira. It-teoriji u hemm ħafna varjanti jitkellmu dwar avveniment 201 sponsorizzat minn Fondazzjoni Gates f'Ottubru li għadda. White paper tal-Fondazzjoni Rockefeller tal-2010 li tagħti d-dettalji ta' xenarju msejjaħ Lockstep. It-tnejn li huma jistabbilixxu rispons awtoritarju għal pandemija ipotetika. Huma josservaw li l-infrastruttura, t-teknoloġija u l-qafas leġislattiv għal liġi marzjali ilhom jitħejjew għal bosta snin. Jgħidu dak kollu li kien meħtieġ kien mod kif il-pubbliku jħadnu u issa dan wasal. Jekk il-kontrolli kurrenti u mhix permanenti jew le, qed jiġi stabbilit preċedent għal it-traċċar tal-moviment tan-nies il-ħin kollu minħabba l-coronavirus. Is-sospensjoni tal-libertà tal-assemblea minħabba l-coronavirus. Il-puliziji militari taċ-ċivili minħabba l-coronavirus. Detenzjoni ekstraġudizzjarja indefinita, kwarantina eżempju, minħabba l-coronavirus. Il-projbizzjoni tal-flus kontanti minħabba l-coronavirus. Ċensura tal-internet biex tiġġieled id-diżinformazzjoni minħabba l-coronavirus. Tilqim obbligatorja u trattament mediku ieħor li jistabbilixxi s-sovranità tal-istat fuq il-korpi tagħna stess minħabba l-coronavirus. Il-klassifikazzjoni tal-attivitajiet u d-destinazzjonijiet kollha f'dik espressament permessa u espressament ipprojbita tista' titlaq minn darek għal dan imma mhux għal dak billi telimina żona griża mhux ġuridika u mhux imħarsa. Dik it-totalità hija l-essenza stess ta' totalitarjeżiżmu issa neċessarju għalkemm għax ukoll hemm il-coronavirus. Dan huwa materjal merri għat-teoriji tal-konspirazzjoni. Għal dak kollu li naf, waħda minn dawn it-teorija tista' tkun vera. Madankollu l-istess progressjoni ta' avvenimenti tista' tiżvolġi minn inklazzjoni sistemika mitlufa minn sensi lejn kontroll dejjem jiżdied. Ir-raba' chapter. Minn fejn ġejja din l-inklinazzjoni? Huwa minsuġ fid-DNA taċ-ċiviltà. Għal millenji iċ-ċiviltà, għal kontrarju tal-kulturi tradizzjonali fuq skala żgħira, fehmet il-progress bħala kwistjoni li testendi l-kontroll fuq id-dinja. Tiddomestika l-ambjent naturali. Tirbaħ il-barbari, tikkontrolla forza tan-natura u torna s-soċjetà skont il-liġi u raġuni. It-tluħ tal-kontroll aċċelerat mar-rivoluzzjoni xjentifika li neddiet bħala progress għall-għoli ġdid l-ordni tar-realtà f'kategoriji u kwantitajiet oġġettivi u l-ħakma tal-materjalità bit-teknoloġija. Fl-aħħar nett, ix-xjenzi soċjali wedu li jużaw l-istess mezzi u metodi biex jissodisfaw l-ambizzjoni li tmur lura għal Platò u Konfuċju li tiġġenera soċjetà perfetta. Dawk li jamministraw iċ-ċiviltà għalhekk se jilħqu kull opportunità biex isaħħu l-kontroll tagħhom għax wara kollox hija fis-servizz tal-viżjoni grandjuża tad-destin tal-bniedem. Id-dinja ordnata perfettament li fiha l-marda, il-kriminalità, il-faqar u forsi l-bagħtija nnifisha jistgħu jiġu mfassla barra mill-eżistenza. M'hemm bżonn ta' motivazzjoni koroħ. Da żgur li jixtiequ jżommu rekord ta' kulħadd. Aħjar biex jiżguraw il-ġid komuni hux. Għalihom COVID-19 juri kemm hu meħtieġ dan. Nistgħu nħallsu libertajiet demokratiċi fid-dawl tal-coronavirus huma jistaqsu.
Għandna issa minn neċessità nissagrifikaw dawk għas-sigurtà tagħna stess. Dan huwa ritorn familjari għall-akkumpanja kriżi oħra fil-passat bħal 11 ta' Settembru. Biex taħdem mill-ġdid metafora komuni, immaġna raġel b'martell jitkaxkar biex ifittex raġuni biex jużaw. F'daqqa waħda jara musmar il barra. Huwa ilu jfittex dan il-musmar għal żmien twil. Iħabbat mal-viti u l-bottijiet iwettaq ftit li xejn. Huwa jgħix viżjoni ta' dinja li fiha l-imrietel huma l-aħjar għodda u d-dinja tista' ssir aħjar billi tħabbat fuq l-imsieven. Araw musmar. Nistgħu nissuspettaw li fil-ħeġġa tiegħu huwa poġġa dan il-musmar u hemmu stess. Imma bilkemm ma jimpurtax, forsi lanqas biss huwa musmer li ħereġ mill-barra, imma jiġbad ftit li wieħed biżżejjed biex jibda jħabbat. Meta l-għodda tkun lesta, tqum l-opportunità biex tużagħha. U jien inżid għal dawk l-inklinati li jiddubitaw mill-awtoritajiet, forsi din id-darba tassew huwa musmar. Dak il-każ, il-martell huwa l-għodda tajba wkoll. U l-prinċipju tal-martell joħroġ iktar b'saħħtu, lest għall-kamin, il-buttuna, il-klieb u t-tiċrita. B'mod jew ieħor, il-problema li trattaw hawnhekk hija ħafna aktar profonda minn dik li ta' twaqqih ta' klikka ħażina tal-Illuminati. Anke jekk jeżistu minħabba l-inklinazzjoni ta' ċivilizzazzjoni, l-istess tendenza tippersisti mingħajrhom. Jew jaf tinħoloq Illuminati ġdida biex tassumi l-funzjonijiet tal-qadim. Veru jew fals, l-idea li l-epidemija hija xi komplott monstruż imwettaq minn dawk li jagħmlu l-ħażen fuq il-pubbliku mhix daqshekk il-bogħod mill-mentalità ta' sib il-patoġenu. Hija mentalità kruċjata, mentalità tal-gwerra. Huwa qiegħed is-sors ta' marda soċjopolitika f'patoġenu li kontra tiegħu nistgħu mbagħad niġġieldu. Vittimazzatur separat minna nfusna. Tirriskja li tinjora l-kundizzjonijiet li jagħmlu s-soċjetà f'art fertili biex il-biċċa ta' art tibda sseħħ. Jekk dik l-art kienx miżruha apposta jew mirrieħ hija għalija mistoqsija sekundarja. Dak li jmiss ngħid huwa relevanti kemm jekk is-SARS-CoV huwa bioweapon ġenetikament inġenerjat jew kemm jekk le, huwa relatat ma' tneddida tal-5G qed jintuża biex jipprevjeni xi żvelar. Huwa xi tip ta' Trojan horse għal gvern dinji totalitarju. Huwa aktar fatali milli qalulna, jew inqas fatali milli qalulna. Oriġina minn Wuhan. Oriġina minn Fort Detrick, jew huma eżattament kif ilhom jgħidulna CDC u WHO. Tapplika anke jekk kulħadd huwa totalment żbaljat dwar ir-rwol tal-virus SARS fl-epidemija attwali. Għandi l-opinjoni tiegħi imma jekk hemm xi ħaġa li tallimt matul din l-emerġenza hija li ma nafx verament x'qed jiġri. Ma narax kif kulħadd jista' f'nofs konfużjoni ta' aħbarijiet foroz, xnijat, informazzjoni mrażna, teoriji ta' konspirazzjoni, propaganda u narrattivi politiċizzati li jimlew l-internet. Nixtieq li ħafna aktar nies iħadnu li ma jafux. Jien ngħid li kemm għal dawk li ħadnu n-narrattiva dominanti, kif ukoll għal dawk li jafu lil dawk li ma jaqblux. Xi informazzjoni nistgħu nippubblikaw sabiex inżommu l-integrità tal-fehmiet tagħna. Ejjew inkunu umli fit-twemmin tagħna. Din hija kwistjoni ta' ħajja jew mewt. Ringrazzjakom, nispera li għaġbitkom u stennew il-video li jmiss. Grazzi.